Għal kollegi tagħha fl-Indis tibqa' mfakra bħala impjegata eżemplari. Għal familja tagħha l-memorja ta' Mirabel Falzon tibqa' f'qalbhom. U għas-siġġiewi jisimha ngħata għall-ispazju miftuħ f'din il-lokalità. Spazju miftuħ Mirabel Falzon kien trasformat minn żona mitluqa u żdingata użata biex jipparkjaw trailers u jintrema kull tip ta' skart fiha għal żona ta' rikreazzjoni mifruxa fuq 2500 metru kwadru. Il-proġett b'investiment ta' 850,000 euro huwa ta' Indis Malta. Il-kap eżekuttiv Jean-Pierre Attard qal li dan huwa wieħed mill-proġetti li Indis tibqa' impenjata tagħmel fil-konfini tal-lokalitajiet milquta minn żoni industrijali. Dan il-ġnien għandu sinifikat partikolari li ġim semmi għal ħaddiema tagħna li f'Lulju tas-sena li għaddiet kienet mietet traġikament b'inċident sfortunat u allura ħajbqa' memorja kemm għalina kemm għall-familja tagħha u anke s-siġġiewin u sħabha li kienu jafuha. Il-ġnien jinkludi wkoll aspetti innovattivi bħal zipline ta' 30 metru u għamammar ukoll b'faċilitajiet moderni li jinkludu kameras ta' sigurtà u anke teknoloġija sostenibbli bħas sistema ta' dawl li taħdem bil-pannelli solari u pilar għal vetturi elettriċi. Dan huwa tielet wieħed minn 4 proġetti tal-komunità tal-Indis imma ovvjament huma finanzjati mill-NDSF. Kollox daw il-proġetti ġew jiswew madwar 3 miljun euro. Il-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriżi u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li l-ispazju miftuħ Mirabel Falzon hija tislima xierqa li żagħżugħa Mirabel u se joffri spazju miftuħ lis-siġġiewin. Fil-preżenza ta' impjegati kollegi ta' Mirabel f'Indis u l-familja ta' żagħżugħa, il-Ministru Xkembri qal li dan il-proġett huwa allinejat mar-raba' pilastru ta' Viżjoni Malta 2050 li l-pajjiż se jkompli jaħdem biex jespandi l-ispazji ħodor urbani u rurali waqt li jipproteġi l-art agrikola. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Siġġiewi Julian Borg qal li s-suċċess ta' dan il-proġett juri l-qawwa tal-viżjoni sostenibbli u l-valur ta' impenn kollettiv. Il-ġenituri ta' Mirabel Falzon temmew jgħidu li bis-saħħa ta' dan il-proġett bintom tista' tibqa' tissemma u l-memorja tagħha tibqa' tgħix.